Barriera ġewwa s-Siġġiewi li tinsab f'żona speċjali ta' konservazzjoni u li qiegħda fi stat ta' abbandun, mod immedjat minn nhar it-tnejn li ġej se tibda tilqa' materjal nadif li ġej mill-industrija tal-kostruzzjoni. Dan wara diskussjonijiet li saru f'dawn l-aħħar ġranet bejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, l-Awtorità tal-Ippjanar, Waste Serv Malta, kif ukoll ma' rappreżentanti tal-Malta Developers Association. Id-deċiżjoni ttieħdet wara fl-aħħar jiem inħolqot sitwazzjoni ta' kriżi fejn diversi barrieri bdew jirrifjutaw iktar skar ta' kostruzzjoni hekk kif dawn bdew jimtlew. Il-Gvern kien ilu jaf li pajjiżna kien qed joqrob għal din is-sitwazzjoni iżda ħa azzjoni biss meta faqqet il-kriżi. Fil-fatt, fl-aħħar jiem, klijenti li kellhom bżonn li jarmu skar ta' kostruzzjoni spiċċaw iħallsu iżjed għal dan is-servizz waqt li daħlu diversi rapporti ġodda ta' skart ta' kostruzzjoni b'mod illegali fl-ambjent. Fuq din il-barrier hemm diġà ordni ta' infurzar maħruġa mill-Awtorità tal-Ippjanar f'April tal-2017 u l-era imponiet dawk il-kundizzjonijiet neċessarji sabiex is-sit ikun immaniġġjat skont ir-regoli applikabbli u jiġi aċċertat l-inqas impatt fuq l-ambjent. Sabiex tissostanzja dan se tkun ukoll qed tinħareġ ordni ta' konservazzjoni. Se tkun il-kumpanija Waste Serv Malta li se tkun qiegħda tilqa' timmaniġġja u topera dan il-proċess. Intant, l-era f'dan l-istadju qiegħda tipproċessa permessi għal 8 barrieri privati oħra sabiex ikunu jistgħu jilqgħu radam u materjal ta' kostruzzjoni ieħor. Ma' dan il-Malta Developers Association esprimiet qbil.